Il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra ma kienx komdu jwieġeb dwar it-tram bla binarji li qiegħed iwieqed. Din id-darba staqsejna lill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista biex jgħidilna 5 pajjiżi oħra li fih dan it-tram qed jintuża diġà. Iżda minflok wieġeb għalilna biss li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jiġġustifika il-proposti tiegħu. Fl-aħħar jimettu li għamiltu ħafna studji taf issemmi li 5 pajjiżi li fihom diġà qed jintuża it-trackless tram aka il-Bendy Bus version 2. Colin, naħseb jiena aħna m'għandniex għalfejn niġġustifikaw proposti. Hekk kif il-kelliem ewlieni ma kienx jaf isemmi iżjed pajjiżi fejn dan it-tram qed jintuża, il-ġurnalista One News taħ ftit ħiel u qallu kif bħalissa qed jintuża biss fiċ-Ċina. Dan it-tram kien irrifjutat għal kollox minn pajjiżi oħra bħall-Awstralja u Franza. Dan minħabba li wara testijiet li saru instab li fost l-oħrajn is-sistema tiswa iżjed mill-prezz moti mill-kumpanija Ċiniża. It-tram jagħmel ħsara lit-toroq, hemm problemi bil-bankini fil-waqt li tram jirrikjedi 15 metru spazju biex idur. Taf issemmihom 5 pajjiżi. Trid ngħinek intik waħda mqar. Trid ngħinek intik waħda mqar. Qed tintuża ħantik waħda, qed tintuża fiċ-Ċina. Imma mbagħad naħseb ħajkollok problema semmi li l-erba' l-oħra li ma teżistix fl-erba' pajjiżi oħra. Ġifieri fiċ-Ċina biss Nassigurak li hija possibbli studjajnija u Allura l-kapaċi għajdi, nagħmluha. qed tintuża x'imkien ieħor li fiċ-Ċina. Konxi li minant Peter Aġus ma konniex ser nieħdu risposta, rajna jekk id-deputat Stephen Spiteri u l-kandidata Julie Zara setaw xejn ftit lil kelliem, iżda l-koll lebtu l-barra bla kliem u bla slim. Onorevoli Spiteri, Julie forsi tgħinu ftit isemmi dal-5 pajjiżi li suppost fihom diġà qed jintuża dan it-trackless tram għax jisu l-kelliem tal-partit ma jafx għalkemm qed tgħidu li għamiltu l-istudji. Taf Peter iva jew le? Forsi tista' tgħidilna inti kandidata wkoll tal-partit. Ma tafx lanqas?